Insellimlek Mirkassar hawnhekk bil-kodba tiegħi Araġija x-xemx għalik u xemxi kwids nikkomunikaw. Hawnhekk qegħdin fil-paġna tal-ittra H. Bħas-soltu il-ktieb il-paġna mfassla biex taraw l-ittra kbira u l-ittra żgħira, sticker u stampa, it-taqbila, imbagħad hemm nota fuq il-kitba u isfel net għandna 12 il-kelma u isfel net illum flok l-ismijiet għandna kliem li dejjem jinkiteb bl-H. Din hija wkoll ittra oħra li m'għandix ħoss. L-H u l-għajn m'għandhomx ħoss u ġvera. Imma ejjew nibdew minn dawn it-12 il-kelma li għandna hawnhekk għaliex jiena ikkupjajthom fuq il-laptop biex inkunu nistgħu naqrawhom. Nistgħu naraw mal-ewwel illi minn dawn it-12 il-kelmiet li għandna 3 huma bit-tipa skura. Għaliex għandhom biss vokali kull kelma. Qed nitkellem fit-tielet vers, qed nitkellem għal kelma bint, imbagħad fin-nofs għandi oħt u n-naħa tal-lemin għandi ras. Mela dawn huma 3 kelmiet li għandhom vokali waħda, allura huma kliem ta' sillaba waħda. Bħas-soltu jiena il-kliem naqsamhom f'sillabi biex inkunu nistgħu naqrawhom. Imbagħad barra dawn it-12 il-kelma, isfel net fl-aħħar vers għandi kliem li dejjem jinkitbu bil-H. Għandi il-kelma hawn, ena, hekk, huwa u hija. Dawn dejjem niktbuhom bil-H. L-ewwel kelma fin-naħa tax-xelluk fil-fatt hija hemm. Issa, bħas-soltu illum flok il-quiz għandna tip ta' quiz imma kollha jispiċċaw il-kliem li tridu tgħidu bl-H o me u fil-fatt fil-ktieb għandi eżempju. L-ewwel kelma hija widnejhom. Sewwa jiġifieri dawn it-12 sentenza li ħanajdilkom kollha tridu tgħiduhom H o me, widnejhom om. U widnejhom H o me tinsewx li fil-Malti dejjem tittamel H o me. Fil-fatt ma naħsibx li għandna kelma li tispiċċa ome mingħajr l-H għaliex H o me jgħidulu pronom memus. Imma dik hija kelma diffiċli ħalli niffokaw fuq il-quiz u nibdew bl-ewwel waħda. Il-ħabib tagħhom. Imbagħad l-liben tagħhom, in-nannu tagħhom, ir-ras tagħhom, il-widnejn tagħhom, il-missier tagħhom, it-tiju tagħhom, l-ulied tagħhom, l-oħt tagħhom, ir-ras tagħhom, il-wiċċ tagħhom u in-neputi tagħhom. Mela nispera li ġibtuhom kollha tajbin u ġvera. Tijuhom, nannuhom, missierhom, uliedhom, riġlejhom u nkomplu sejrinek. Dawna huma parti wkoll mill-kliem tagħna il-Maltin u nittamaw li ġibtuhom kollha tajbin. Jiena nistiedinkom tkunu miegħi id-darba li jmiss. Grazzi.